Il-ġenituri ta' tfal li jmorru l-iskola jinsabu mħasba ferm dwar is-sitwazzjoni tal-COVID-19 f'pajjiżna, iżda għall-Ministru Owen Bonnici dak li qiegħed isir huwa biżżejjed. As things stand today at this minute, la darba m'hemmx każijiet ta' tixrid ta' mart minn Malti għal Malti f'Malta komunitarju. Il-miżuri li implementajna s'issa huma l-miżuri l-esperti qed jgħidulna li huma suffiċjenti f'dan ir-rigward. Saqsejna lill-Ministru tal-Edukazzjoni x'inhu jżomm lill-Gvern milli jkun proattiv u jieħu l-miżuri neċessarji issa biex is-sitwazzjoni tkun ikkontrollata. Ministru x'inhu jżomm lill-pajjiżna jkun proattiv bħal Greċja u Ċipru li iwaqqaf l-iskola għal ftit żmien. Dak tip Ċipru wara każ wieħed dak tip issospendew għalqu l-iskejjel. Malta għaliex le. Illum ftit tal-ħin ilu kemm ħareġ li għandna 6 każ. Dak tip x'inhu jżomm lil Malta milli timxi daw l-eżempju tkun proattiva. Fil-bieraħ il-Viċi Prim Ministru ta' stqarrija fil-Parlament fejn spjega li essenzjalment aħna rridu nimxu pass pass. Il-Owen Bonnici saqsejnieh ukoll meta l-Gvern beħsibu jagħmel il-kwarantina obbligatorja minn kull pajjiż, inkluż mir-Renju Unit, fi kliem sempliċi li wieħed bil-fors irid jibqa' ġewwa daru wara li jkun imsifer. Qed nibqgħu ngħidu tal-parir, qed nagħtu l-parir, meta fir-realtà nemmen li issa għandu jkun ordni li jint tagħmel kwarantina mhux ma tibqax tibqa' fuq il-parir. Jiena kif qed skont il-fażijiet li nkunu fihom jalla ma niżġux hemmhekk ta'. Ma skont il-fażi li nkunu fihom aħna noħorġu id-direttivi joħorġuhom id-Dipartiment tas-Saħħa u aħna napplikawhom mas-settur edukattiv. Fl-aħħar sigħat kien hemm pajjiżi oħra bħal Greċja u l-Polonja li jagħlqu l-iskejjel. Ċipru ħadet miżura mill-ewwel u hekk kif feċ l-ewwel każ fil-pajjiż għażlet li tagħlaq l-iskejjel. F'Malta tħassib fost il-ġenituri qed jibqa' jippersisti. Kif tul il-jum kien hemm numru ta' ġenituri illi kkonfermaw magħna li xorta waħda għażlu li ma jibgħatux il-uliedhom l-iskola.